Dak li għal-pajjiżna kien l-akbar investiment barrani li qatt wasal għal Simon Busuttil kien biss tradiment. U għatfixkel fl-aktar somma bażika meta f'nifs wieħed qal il-gvern privatizza l-Enemalta, iżda mument biss wara ammetta li l-kumpanija Ċiniża għandha biss terz tal-korporazzjoni. Illum nafu li l-Enemalta ġiet privatizzata, terz tal-Enemalta imbijat lil kumpanija ta' gvern Ċiniż. Dwar il-prezzijiet tal-fuel, Simon Busuttil kompla bil-kritika negattiva tiegħu lejn il-politika ta' stabilta imħadna mill-gvern u baqa' maħa l-ebda pożizzjoni. Madankollu naqas milli jsemmi li l-prezz tal-petrol u diesel taħt din l-amministrazzjoni raħas 7 darbiet. Dwar il-monti għal darb'oħra giddeb il-partit tiegħu stess meta sostna li gvern nazzjonalista m'għamel l-ebda ftehim biex il-monti imur fit-triq l-ordinanza. Il-Partit Nazzjonalista ma kienx ftehim illi il-monti imur ħdejn il-Parlament. Iżda imejn mlibawta lejliet l-elezzjoni ixxejjen għal kollox dak li qal Busuttil. Fil-fatt kien l-eks Ministru Jason Azzopardi li bl-aktar mod ċar wiegħed lill-bejja tal-Monti li jekk jerġa' jitla l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern il-Monti kien se jmur fit-triq l-ordinanza. Simon Busuttil kien partiġan ukoll meta tkellem dwar il-kriżi fil-Libja. Nippretendi li l-Gvern juża l-mezzi kollha biex jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea li din għandha tkun ukoll priorità. B'reazzjoni għal dan il-Gvern qal il-Prim Ministru ilu aktar minn sena jisħaq fuq il-ħtieġa li għandha tkun istituzzjoni rispettata bħal Ġnus Magħquda li tintervjeni bil-għan li terġa' tirrenja l-ordni u l-paċi. Dan fil-fora Ewropea u fl-laqgħat mal-ogħla istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Dwar l-Swiss Leaks, il-Gvern innota l-kummenti ta' Simon Busuttil u qal il-kap tal-Oppożizzjoni jidher li jew mhux infurmat jew rid jiżvija lin-nies meta ma semmix il-fatt li l-eżistenza ta' informazzjoni simili saret pubblika għall-ewwel darba fl-2010. Jirriżulta li l-Gvern Malti dakinhar immexxi mill-Partit Nazzjonalista ta' Busuttil kien għamel xi kuntatti iżda ma kienx kiseb din l-informazzjoni u l-każ ma kienx segwit. Dan il-Gvern qed jaħdem biex jasal fejn il-Gvern ta' qabel ma wasalx temmet tajt l-istqarrija.